L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Profeta Eżajija. Dan jgħid il-mulej: qed niġi niġbor il-ġnus kollha u l-popli kollha ta' kull il-sien. Dawn jiġu u jaraw is-sebħ tiegħi. Jiena nolli għalihom sinjal u nibgħat lil xi wħud mill-fdal ta' Iżrael għand il-ġnus f'Tarsis, Put, Lud u Mesek, Ross, Tubal u Ġawan, u lejn ixtut imbeda li qatt ma semgħu bija u qatt ma raw is-sebħ tiegħi, u huma jxandru is-sebħ tiegħi qalb il-ġnus. U jġibu lil ħudkom kollha minn kull ġens bħala offerta lil mulej. Iġibuhom fuq żwiemel u karrijiet, fuq suġġetti u bewla u iġmla għal fuq il-muntanja qaddisa tiegħi f'Ġerusalemm, jgħid il-mulej. Bħalma wlied Iżrael jġibu l-offerti tal-qmuħ tagħhom f'ġara l-indaf fit-tempju tal-mulej. U lil xi wħud minnhom neħodhom b'qassisin u leviti, jgħid il-mulej. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali. Morru fid-dinja kollha xandru l-Evanġelju. Faħru l-mulej intom ġnus kollha, sebħuh intom popli l-koll. Morru fid-dinja kollha xandru l-Evanġelju. Għax kbira jtjieba tiegħu magħna, il-fedeltà tal-mulej tibqa' għal dejjem. Morru fid-dinja kollha xandru l-Evanġelju. It-tieni qari. Qari mill-Ittra lil Lut. Ħuti, insejtu għal kollox il-kelma ta' twissija li qalilkom tawliet li intom. Ibni, la twarrabx it-twiddib tal-mulej u la taqtax qalbek meta jċanfrek, għax il-mulej widdeb lil min iħobb, jolqot lil kull min jilqa' bibnu. U għall-edukazzjoni tagħkom li intom qegħdin tbagħtu. Alla qiegħed jimxi magħkom tawliet. Minu dak liben li missieru ma jwidbux. Tassew li bħalissa kull twiddiba ma tferraħniex imma tnikkitna. Iżda mbagħad lil dawk li jkunu tħarġu biha hija troddilhom il-frott ta' ħajja mimlija bis-sliem u l-ġustizzja. Mela erfgħu l-idejn merħija u l-irkubtejn mitluqa tagħkom u waqbdu t-triq dritta għal riġlejkom biex minu zopp ma joħroġ mit-triq imma jerġa' jieħu saħħtu. Il-kelma tal-mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Dak iż-żmien huwa sejjer lejn Ġerusalemm Ġesu għadda jgħallem f'xi bliet urħula u kien hemm wieħed qallu: mulej, jaqgħu ftitu ma' dawk li jsalvaw. Huwa weġibhom: tħabtu biex teħtlu mill-bib id-dejjaq, għax kif ngħidilkom jien ħafna tifittxu li jeħtlu u ma jirnexxilhomx. Għax meta sit id-dar ikun qam jalaq il-bieb, intom tibqgħu barra u tibdew tħabtu l-bieb u tgħidu: mulej iftħilna. Iżdu jweġibkom u jgħid: ma nafx mnejn intom. Imbagħad taqbdu tgħidulu: kilna u xrobna miegħek aħna u inti għallimt fil-pjazzezz tagħna. U jwieġeb u jgħidilkom: ma nafx mnejn intom. Marru minn qudiemi intom il-koll li tagħmlu dak li mhux sewwa. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-teżżiż ta' snien. Meta taraw lil Abraham u lil Iżak u lil Ġakob u l-profeti kollha fis-saltna ta' Alla u intom imkeċċija l barra. U jiġu nies mill-lvant u mill-punent, mit-tramuntana u min-nofsinhar u joqogħdu għall-mejda fis-saltna ta' Alla. U araw, hawn minnu tal-aħħar u qed ikun l-ewwel, u hawn minnu tal-ewwel u qed ikun l-aħħar. Il-kelma tal-mulej.